Il-ġimgħa fil-għaxija tressa l-qorti u nżamm arrestat Elliot Paul Busuttil, is-suspettat ewlieni fil-qtil ta' Mario Farrugia li l-kadavru tiegħu instab f'karozza fil-wied ta' Ħalqormi fil-5 ta' April li għadda. Quddiem il-Maġistrat Jana Mikallef Stafrace meta affaċċjat b'7 akkużi fosthom li kien fil-pussess ta' armi, qatel u saħansitra ħeb għall-kadavru tal-vittma, Elliot wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontri. Iżda ma saret l-ebda talba l-ħelsien mill-arrest. Diversi sorsi rrappurtaw kif waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija instabu diversi traċċi tad-demm tal-vittma Mario Farrugia waqt tfittxija fl-appartament ta' Elliot Paul Busuttil. Busuttil qed jiffaċċja wkoll akkużi dwar każ li seħħ sentejn ilu meta prova joqtol Bulgaru ta' 57 sena u saraqlu l-flus f'taqali. Busuttil kien wieġeb mhux ħati li ta' daqqiet ta' sikkina lil Bulgaru. Minkejja li l-mottiv wara qtil ta' Mario Farrugia għadu mhux magħruf, jista' jagħti il-każ li dan huwa marbut ma' xi djun. Il-Pulizija għandha filmati tas CCTV u informazzjoni dwar telefonati li waslulhom għand is-suspettat ewlieni u oħrajn li qed jiġu interrogati.